Inselmilkom. Illum, 21 ta' Ottubru, nilqakom għal qudiesa Rożarju immexxija minn Donald Gżammit, mis-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl li ġie ordnat saċerdot sentejn ilu. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jqabbel ir-relazzjoni tagħna mal-mulej ma' teżor li l-valur tiegħu huwa wisq akbar minn kull oġġett ieħor ta' din id-dinja. Jekk Ġesu illum jitlobni kont tar-responsabbiltajiet tiegħi, se jsibni ppreparat biex nidħol u ngawdi għal dejjem fis-saltna tiegħu? Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. L-għodwa tajba daw kollha li jseguna għal din l-Ewkaristija u li jipparteċipaw magħna fl-Ispiritu għal dan id-don kbir tal-Ewkaristija. In-nisrani jaraf, jiena u inti narfu li kull ma għandna huwa rigal mingħand il-mulej. Sa mill-jum li beda hekk dalodu, dak kollu li ser nagħmlu, kollox qiegħed fih u bih. U allura niġu qudiemu anke b'ħafna gratitudni, hekk nitolbuh mafra kemm il-darba ħsibna li l-ħajja tagħna hija tagħna u mhux rigal għalina u biex naqsmuh mal-oħrajn. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom muti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom muti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaffrilna d-nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra ta' San Pawl Apostolu l-Efesin. Ħuti, jekk kif tassew ġara intom smajtu bil-pjan tal-grazzja li Alla tani għal-ġid tagħkom, jiġifieri li permezz ta' rivelazzjoni għarrafni il-misteru bħalma ġa ktibtilkom fil-qosor. Minn dak li qrajtu tistgħu tifhmu sewwa kemm jiena dħalt fil-qalb tal-misteru ta' Kristu. Dan hu l-misteru li fil-ġenerazzjonijiet li moddija ma kienx marraf lil-bnedmin bħalma issa ġie rivelat lill-apostli qaddisa tiegħu u lill-profeti fl-Ispirtu, jiġifieri li l-pagani huma msejħa biex ikollhom sehem mill-istess wirt, ikunu membri tal-istess ġisem, ikollhom sehem mill-istess wegħda fi Kristu Ġesu permezz tal-Evanġelju. Ta' dan l-Evanġelju jiena sirt ministru skont id-don tal-grazzja li Alla tani, skont is-seta tal-qawwa tiegħu. Lili li żar fost il-qaddisin kollha ingħatat li din il-grazzja li nxandar fost il-pagani l-Evanġelju tal-għana ta' Kristu. Għana li ebda moħħ ma jista' jifhmu u li noħroġ għad-dawl quddiem kulħadd kif Alla temm il-pjan tal-misteru li kien moħbi sa minn dejjem f'Alla li ħalaq kollox. B'hekk l-erf ta' Alla, erf ta' kull xorta ta' mezzi, ikun issa marraf permezz tal-Knisja lill-prinċpijiet u lis-setat tas-sema, skont il-pjan li hu kien fassal sa minn dejjem fi Kristu Ġesu Sidna. Bih aħna għandna l-ħila nersqu permezz tal-fidi tagħna fih. Il-kelma tal-mulej.
irrodżu ħajr lill-Alla. San responsorjali ngħidu flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Ara, Alla salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma jkollix imniex nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej, għalija sar is-salvazzjoni. Ngħidu flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Roddu ħajr lil-mulej, sejħu ismu, arfu l-ġnus bl-emejjel tiegħu, xandru li jismu huwa filgħoli. Ngħidu flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha. Aqbes bil-ferħ, għanni, int li tammar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Flimkien, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejun tas-salvazzjoni. Issru mela u kunu lesti, għax qatt ma tistgħu tobsru is-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: kunu għafu dan li kieku sit id-dar kellu jkun jaf x'kien ikun ġej il-ħallil, ma kienx se jħalli min jinfidlu il-ħajt ta' daru. Mela kunu lesti intom ukoll, għax qatt ma tistgħu tobsru s-sija li fiha jiġi bin il-bniedem. Qallu Pietru: mulej, din il-parabola hija tgħidha għalina jew għal kulħadd? Wieġbu l-mulej: int min tgħid li hu il-qaddej fidil u għaqli? Min hu dak li s-sit inqedu fuq in-nies tad-dar biex jagħtihom semhom f'ħin l-ikel? Ħini dak il-qaddej li sidu jiġi u jsibu jagħmel dan. Ngħidilkom is-sewwa li jafdalu ġidu kollu fidejh. Imma nagħmlu mod li dak il-qaddej jibda jgħid f'qalbu: sidi jiddawwar ma jiġi, u jaqbad isawwat lill-qaddejja kollha, irġiel u nisa, u jiekol u jagħtiha għax-xorb u s-sokor. Sit dak il-qaddej jasal f'jum meta ma jkunx jistennih, f'sija li fiha jieħdu għall-arrieda u jagħmlu bċejjeġ u jagħtih dak li ħaqhom in-nies li mhumiex fidili. U dak il-qaddej li jkun jaf xi jrid sidu u madankollu ma jħejjix jew ma jagħmilx li jrid sidu, swad kbir jaqla. Min imbagħad bla ma jkun jaf xi jrid sidu, jagħmel xi ħaġa li jkun ħaqqa swad, dan ftit jissawwat. Għax lil min taw ħafna ifittxu li jieħdu ħafna minn għandu, u min ħallewlu ħafna fidejh iżjed jippretendu minn għandu. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum ikompli ma dak mal-kelma li smajna il-bieraħ. U l-bieraħ smajna hekk din it-twissija, anzi stedina ta' Ġesu li jgħidilna biex hekk ikonna ġenbejna mħażma, biex xemat mixawla, li nistennew bil-lejl. In-nisrani huwa dak il-qaddej li jistenna bħerqa kbira il-miġja tal-mulej Ġesu. U nafu li dal-Vanġelu isu kollu frejmjat hekk f'kuntest ta' lejt, għaliex il-ħajja tagħna verament hija ibbażata fuq lejt tal-mulej Ġesu li huwa wkoll lejt tagħna. Hekk
jina u inti aħna ngħixu bit-tama u bil-konvinzjoni li l-mulej rebaħ il-mewt tagħna biex aħna nkunu nistgħu ngħixu ħajja ġdida. U allura għalhekk li aħna għaddejja biex dan il-messaġġ, din il-bxara tajba tiġi mxandra ma' kull imkien. Mhux bil-kliem biss, hekk imma iżjed u iżjed bl-għemil li l-oħrajn madwari jindunaw li fija hemm ħajja ġdida. M'hemmx biss monotonija, m'hemmx biss hekk il-bniedem il-qadim li jgerger li hu egoist, imma hemm persuna ġdida li rċiviet ħajja ġdida. U l-kelma tal-lum, il-Vanġelu tal-lum hekk forsi jinstema tikka goff. Hekk imma l-kelma tal-mulej li hija kelma ħajja ma tiġix biex issabbarna, kultant hekk tiġi wkoll biex twissina. Għaliex jekk hemm tentazzjoni li jiena u inti aħna nistgħu ngħixu fiha, aħna li għażilna li nimxu wara l-mulej, hija li ninsew li aħna għaddejja. Hekk minn għaddejja nispiċċaw biex naħsbu lilna nfusna s-sit u nafu li s-sit huwa l-mulej. U dan il-mulej tagħna huwa s-sit mhux għax jisaltan minn fuq xi tron, hekk imma jisaltan minn fuq is-salib għax jagħti ħajtu. Imma aħna li jekk il-bniedem il-qadim fina kultant jerġa' jolli rasu, faċli nerġgħu naqgħu fit-tentazzjoni hekk li naħsbu li l-ħajja tagħna hija f'idejna. U allura flok ninataw, nispiċċaw hekk nieħdu l-ħajja mingħand l-oħrajn. Illum San Pawl jgħidilna tinsewx li intom werrieta tal-ħajja ta' dejjem. U jekk aħna werrieta allura kollox ingħatalna b'don. U l-traġedja fil-ħajja tagħna, speċjalment anke fi żmien li qed ngħixu fih li hu tikka diffiċli, faċli nidħlu f'rutina fejn il-ħajja tagħna nippruvaw nieħdu kontroll aħna f'idejna, fejn il-ħajja tal-ħorajn ukoll nippruvaw nikkontrollawha, forsi anke bit-tgergir li niġbdu għalina biss. Dan iż-żmien li qed ngħixu fih huwa sejħa għalina lil Sara biex aħna nkunu rigal għall-oħrajn, speċjalment fil-mumenti fejn l-oħrajn jibdew jaqtaw qalbhom, fil-mumenti fejn aħna imsejħin biex anka nieħdu ħsieb il-ħajja tal-oħrajn. Illum nitolbu l-mulej Ġesu jagħtina l-Ispirtu tiegħu biex ħajjitna tkun il-ħajja tal-ulied li hija kapaċi jaqdu u jagħtu ħajjithom għall-oħrajn. Ikun infaħħar Ġesu Kristu, dejjem ikun infaħħar. Infaħruk Mister Qaddis tal-li inti tisma' it-talb tagħna, tal-li aħna nistgħu niġu quddiemek u nresqu it-talb tagħna. Illum nitolbuk għalina mulej, għalina l-komunità Nisranija, kull wieħed waħda minna, biex aħna niftakru x'inhi s-sejħa li rċevejna li nkunu xandara tal-misteru li inti xtaqt turina, l-imħabba kbira tiegħek għalina. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Hekk illum nitolbu għal kull min għandu s-sejħa li imexxi lill-oħrajn, sew fil-komunità Nisranija manka f'pajjiżna, biex niftakru li dak ir-rwol li aħna rċivejna huwa sejħa biex naqdu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal dak kollha li huma morda bħalissa, speċjalment bil-virus, u nitolbu speċjalment għal dak li huma morda f'pajjiżi oħra imma li m'għandhomx ir-riżorsi biex jirċivu l-kura. Kif ukoll mulej nofrulek it-tobba u n-nurses li ħajjithom joffruha biex jieħdu ħsieb l-oħrajn. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Jogħġbok tilqa' Mister Qaddis dan it-talb li llum qed nofrulek kif ukoll it-talb li hemm ġewwa l-qalb tagħna. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob il-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li permezz tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spiritu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu u nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qis inti twieżen lilna bnedmin dgħajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dgħajfa tagħna. B'hekk inti tgħader u tħenn għal min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs ratt il-ħajr qasam dan id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Ħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles u mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, Ibnek.
Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew issa għaliex aħna ulied maħuba tal-Missier induru lejh bit-talba li għallimna Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna bħal ma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħarisni nubietna, iżda ħares din il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Uti danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenjin aħna l-lum mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u jiena nkun infejn. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għamel mulej li bis-sem li nieħdu fis-sagramenti mqazza, nimxu l-qudiem fit-triq it-tajba, hekk li nqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fl-erf bil-ġid tas-sema, bi Kristu Sidna.
il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. U jiberikna Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u nejxu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil-Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana sma tal-btana, eħlesenna u jiqaf magħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien Kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li jinti omna, għalik jisma tal-btana, li twilet għalina u rrid ikun bnidem bħalna. O Ġesu, affrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk li għandhom bżonn il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obsna ta' kuljum għatina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżaħlisna mid-deni. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloparina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloparina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloparina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloparina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloparina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloparina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloparina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloparina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloparina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimnija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, tloparina mitimbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, uri li jinti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, affrinna d-nubitna ħlisna min-nar tal-infern
u l-ġenna l-rieħ kollha wejn il-dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek jkun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħanna. O Ġesu, għafrinna d-dobietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-rwieħ kollha wejn il-dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw it-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jkun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Malla itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna n-nubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk li għandhom bżonn l-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw ir-raba misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum, affrinna d-nubietna bħalma naffru minnuħati għalina, la daħħannix fit-tiġrib issa ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik jisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrilna d-dobietna, ħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha u il-dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw l-aħħar misteru tal-glorja meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa u mollija fuq il-kori kollha tal-anġeli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum, affrinna d-nubietna bħalma naffru l-minuħati għalina, la daħħannix fit-tiġrib issa ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, urini l-inti omna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u li tikun bniedem bħalna. O Ġesu, għafrinna nubitna, eħlista minn-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha wejn il-dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Regina, slima lik Sultana, om tal-ħniena ħajja l-ewwa ta' matana. Slima lik lilek najtu, għal xaħna trufnati u li teva. Lilek nitnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnament il-Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Mulej ħniena. Mulej ħniena, Kristu ħniena. Kristu ħniena, Mulej ħniena. mulej ħniena, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana, Missier eternalla. enna lina, Ibenalla li fdejt id-dinja. enna lina, Spiritu qaddis Alla. enna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed. enna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Om Alla. itlob għalina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlob għalina, Om ta' Kristu. itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla. itlob għalina, Om li żjed safja. itlob għalina, Om li żjed nadifa. itlob għalina, Om muxebba. itlob għalina, Om bla teba. itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba. itlob għalina, Om tal-aġeb. itlob għalina, Om tal-pariri tajjeb. itlob għalina, Om ta' min ħalaqna. itlob għalina, Om ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok aqal. itlob għalina, Xebba li tisħoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tisħoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħniena. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta ma' Alla. itlob għalina, Mera tal-qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tieba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midinbin. itlob għalina, Faraġġ tal-migranti. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apposti. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tal-Rożarju Mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħid nobit tad-dinja. aħfridna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħid nobit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħid nobit tad-dinja. enna lina,
itlob għalina qaddieshom Alla, biex ikun jistħoq dak li wedna Kristu. nitolbu. O Alla, li ridt li ma tħabbira tal-anġlu, li bentijek issir bniedem fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk li nistqarruha Alla, li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbira Malla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Ġusepp arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin tiegħu.
bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni d-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19 għal ħarsien tas-saħħa tagħna u tal-oħrajn, bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Min jixtieq jgħin li l-Knisja tkompli ħidmieta fis-soċjetà b'mod partikolari f'din is-sitwazzjoni li ninsabu fiha huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Min m'għandux aċċess għal din il-website jista' jċempel filgħodu għal aktar dettalji fuq 21 24 12 81. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall-persuni kollha fil-bżonn. Insalmilkom.